Il-Gvern Malti laqa b'impenn l-10 edizzjoni tat-tabella ta' valutazzjoni tal-ġustizzja ippubblikata l-ħamis mill-Kummissjoni Ewropea. Dan ir-rapport ġenerali annwali tal-Unjoni Ewropea jagħti ħarsa stabbilita li tipprovdi data komparattiva dwar l-effiċjenza, il-kwalità u l-indipendenza tas-sistemi ġudizzjarji fl-Istati membri. B'reazzjoni għal dan ir-rapport, il-Ministru għall-Ġustizzja Jonathan Attard spjega l-ħidma tal-Gvern sabiex jimplementa bosta riformi u bekk ikompli jsaħħaħ il-qasam ġudizzjarju ta' pajjiżna. Bħala Gvern nilqgħu dan ir-rapport b'impenn li joħroġ anke mill-fatt li għandna programm ta' ħidma, il-manifest elettorali, illi jagħtina l-opportunità li nwettqu numru ta' riformi li jindirizzaw l-isfidi li għandna qudiemna f'dan is-settur. Il-riformi huma kemm f'dak li għandu x'jaqsam mal-infrastruttura neċessarja, kemm ma' neċessità li jkollna aktar nies li jagħtu s-sem tagħhom fil-proċess ġudizzjarju ta' pajjiżna, però wkoll il-ħtieġa li nkomplu nimmodernizzaw il-liġijiet tagħna b'tali mod li jkunu inqas repetittivi u aktar effiċjenti. Bl-ewwel priorità għalina tkun ir-riforma f'dak li għandu x'jaqsam mal-kompilazzjonijiet u r-rinviji. It-tabella ta' valutazzjoni ta' din is-sena tinkludi wkoll data dwar l-effetti tal-pandemija tal-COVID-19 fuq l-effiċjenza tas-sistemi ġudizzjarji kif ukoll dwar l-aċċessibilità għall ġustizzja għal persuni b'diżabilità u b'dimensjoni kummerċjali msaħħa. Ir-rapport li jibbasa fuq informazzjoni mis-sena meta faqqet il-pandemija jiġifieri l-2020 juri kif minkejja li l-operat tal-qrati ta' Malta ġie affettwat pajjiżna xorta kiseb riżultati pożittivi. Dan b'referenza għal fatt li meta wieħed iqabbel mal-2019 Malta reġistrat tnaqqis fl-att ta' każijiet pendenti fiċ-ċivil u dawk kummerċjali filwaqt li kien hemm tnaqqis ukoll fil-proċeduri ġudizzjarji fejn jidħol il-ħasil tal-flus. F'din is-sena Malta bħal ħafna mill-istati membri l-oħra irreġistrat ukoll żieda fit-tul ta' proċedimenti. Malta rat punteġġi pożittivi fejn tidħol id-diġitalizzazzjoni u s-settur ġudizzjarju. Ġie notat li l-qrati Maltin esperjenzaw tisħiħ fit-teknoloġija diġitali. Saret ukoll referenza għal fatt li wieħed jista' jaċċessa s-sentenzi tal-maġistrati u l-imħallfin online. Ta' min isemmi wkoll kif fl-2021 pajjiżna nnieda l-istrateġija diġitali għall-ġustizzja li hija mirata apposta sabiex il-qrati ikomplu bit-tranzizzjoni diġitali. Intant stħarriġ tal-Kummissjoni Ewropea kien wera kif 70% tal-Maltin u 65% tal-kumpaniji jemmnu li l-istituzzjonijiet ġudizzjarji ta' pajjiżna huma indipendenti.